nibdew bil-vlog offiċjali l-lum. 28 ta' April ta' l-2021 mill-offiċċju ta' Daforte il-Ħamrun, 878 High Street il-Ħamrun. Nirringrazzjakom pass-soltu tal-feedback u tal-mistoqsijiet li tibatu. Serħu raskom il-mistoqsijiet il-ċevejnijom u ħawwiġbuhom kollha, però ma sex niwiġibhom kollha f'daqqa għas-sempliċi raġuni illi iktar minn tnej kull vlog ma nkunx nista' nagħmel għax il-ħin ma jippermettix u ma nixtieqx namlu iktar minn sija. Sija sebit kważi too much, alright? Idealment ikun nofsija tle kwarti. Imma kważi kważi nibda namel sija kull darba. Nixtieq nfakkar illi jiena minix avukat, laqqas perit u laqqas notar, però jiena estate agent professjonali inni kważi 40 sena f'dan is-settur u għal daqstant hija ovvja li f'dan iż-żminijiet twal jiena tqajt ma' ħafna każijiet u ħafna sitwazzjonijiet illi intkom ġieli ntqajtu magħhom, forsi mhux kollha ovvjament u alla ħares, u għal daqstant ikun nista' nesprimi jew nagħti parir jew suġġeriment, ha, mhux parir, suġġeriment meta bniedem ikollu każ kif bniedem għandu jiffaċċja jew x'ifissru ċertu affarijiet fil-każ tal-lum. Ovvjament l-lum il-ġurnata wkoll aħna licenzjati u ħadna courses intensivi, kważi kważi courses naħseb overblown, jiġifieri titgħallem daqshekk biex tuża daqshekk. Diġà għadta kemm il-darba di 99.5% nibqa' ngħidha għaliex hemm ħafna affarijiet illi aħna l-estate agents tajjeb li tkun taf bihom, imma ma naħsibx kien hemm il-bżonn. Għajtana il-modules kellhom l-eżamijiet, jiena naħseb għamilt xi seba' eżamijiet diġà mu fadalli xi ħames oħra. Allura tiġi assessed fuq kull modjul li inti qed tagħmel. Nibdew bil-mistoqsijiet. L-ewwel mistoqsija tajt hekk. Mario, rajtek fuq Espresso nhar il-ħamis fuq is-Super One. U semmejt xi ħaġa fuq id-differenza bejn deposit u akkont u kapparra. Tista' tispjega aktar fid-dettall? Sewwa. Mela, meta inti qed tagħmel konvenju, meta inti qed twiet li ħad ixtri u jew twiet li ħad bih, ġeneralment mhux ħanajt dejjem, imma ġeneralment min qed jixtri jikkommetti ruħu billi jagħmel depositu. Qed jikkommetti ruħu anka finanzjarjament mill-wegħda tiegħu. L-istess huwa sit qed joffri qed jorbot il-proprjetà alright għal żmien stipulat u jrid li ħala depositu. Issa. So il-commitment ġejja mill-ġiġnaħat. Issa, depositu hemm żewġ tipi. It-tip li iktar li jintuża huwa depositu akkont. Jiġifieri depositu li huwa parti mill-prezz. Jiġifieri ħanajdu qed tixtri proprjetà ta' 100,000 u int ħallejt 10,000 depositu akkont. Mela inti għandek bilanċ ta' 90,000 meta tasal għal kontratt. Għax dik l 10,000 hija parti mill 100,000 mill-prezz tal-proprjetà.
legalment tagħmel ħafna differenza. Għax meta inti tajt depositu akkont, depositu parti mill-prezz, inti diġà bdejt tixtri il-proprjetà. Bdejt tħallas dik il-proprjetà. Jiġifieri dik il-proprjetà diġà għandek kważi biċċa minnha. Allura għalhekk issir dik il-proprjetà qed jorbota għax inti tħallas parti minnha. Issa dik id-depositu fin-normalità iżommu n-notar. Għaliex? Hemm raġuni valida għaliex? Għax dak id-depositu m'għandux jieħdu s-sit. Għax dak mhuwiex tas-sit. Id-depositu mhuwiex tas-sit għalissa għax dak li wettu għad li tiġi ċekjat mingħand in-notar jekk jistax isir. Wieħed qed iwiegħed li jixtri b'ċertu kondizzjonijiet u ieħor qed iwiegħed biex ibih b'ċertu kondizzjonijiet. Allura dak id-depositu akkont jiena l-ħoss personali din opinjoni tiegħi li m'għandux jieħdu s-sit għal diversi raġunijiet. Number one, dak mhux tiegħu. Mhuwiex tiegħu. Għax laħta għandu l-post kollu għandu u fil-possess tiegħu u f'waqt il-konvenju min qed jixtri laqas għandu dritt ikollux aċċess jekk ma jkollux il-kunsens tas-sit. Alright? Għal daqstant dak id-depositu għalkemm huwa parti mill-prezz mhuwiex għadu tas-sit għax qatt irid isir ir-riċerki fuqu. U dak li jendkom qed twegħdu lil xulxin ta' in-notar irid jara hekk jistax iseħħ. Però id-differenza hi illi dik il-proprjetà li huwa parti mill-prezz hija marbuta legalment, tgħidli biex ġej mar. Qabel ma nkompli fuqha di nixtieq naqbes fuq id-depositu kapparra. Id-depositu kapparra huwa depositu b'ammont ta' flus separatament mill-post, jiġifieri il-kapparra jekk se tħalli 10,000 kapparra, il-post xorta fadallek ittieħ is-sit il-100,000 tal-post jekk inti qed tiftiehem li qed tixtrih 100,000. Għax il-kapparra mhuwiex parti mill-prezz huwa ammont ta' flus li jista' jżommu wkoll in-notar li mhuwiex parti mill-prezz. U din tagħmel differenza enormi. Mela ħanibdew bid-depositu kapparra. Mela jekk xi ħadd imur biex jixtri post u jħalli depositu kapparra, ifisser illi hekk irid mingħajr raġunijiet validi bil-liġi mingħajr hekk fettillu jgħid jiena dak il-post ma rridux iktar jitlef id-depositu kapparra u jinqalam il-konvenju daqs kieku qatt ma sar. Tilef id-depositu kapparra. Mill-li fl-istess ħin, jekk id-depositu huwa kapparra, is-sit mhuwiex marbut. Is-sit jista' jbijaw lil ħadd ieħor dan, jgħid jiena ħandaħħal 20,000 iktar, u iwaqqa' l-konvenju u jtieħ il ħadd ieħor b'20,000 iktar. Dak li għaliex semmejt 20,000 mar, ngħidlek għaliex. Għax hekk hemm 10,000 deposit li ħariġhom min qed jixtri u qed iżommhom min-notar, jekk is-sit jiddeċiedi ma jriċibelu l dawn, in-notar irid jerġa' jirritorna l-10,000 li ħareġ min qed jixtri. U s-sit irid jitlef issa darba l-10,000. L-istess ammont li l-bajer kien lest li jitlef li kieku daddeċieda minn ar-raġuni ta' xejn, minn ar-raġuni valida bil-liġi
li jaqbad u ma jibellu xiġifieri. Depositu kapparra, int mintix marbut, int jett tilab karta, alright, jekk id-depositu jqum. U l-ammont tad-depositu kapparra u għat 20,000, qed tilab 20,000, alright, issa jew daw l 20,000 iżommhom, jew inkella titlifhom. Għax inti bħala sit mingħajr raġuni ta' xejn tista' twaqqa' dak il-konvenju billi flok billi l-bajer jieħu l 20,000 tiegħu lura li ħallas. U inti s-sit tittitlef l 20,000 taqstik ikun tilifhom il-bajer għax inti s-sit iddeċidejt illi twaqqa' il-konvenju mingħajr raġuni valida billi xifiri mingħajr raġuni valida. Jekk legalment, jekk il-notari si, per eżempju, is-sit qed ibiegħu freehold, u n-notar fir-riċerki jsib li għandu ċens per eżempju jagħlaq. X'iraqqas is-sit ma jista' jifdih għax għandu ċens jagħlaq. Dik hemm raġuni valida bil-liġi fejn min qed jixtri iwaqqa' l-konvenju u kwalunkwa deposito kapparra li uħallas jarġa' jħodhom lura l-avolja. Waqa l-konvenju. Għaliex? Għax dik il-weda ma tistax isseħħ f'realtà. Dik il-weda li intkun ftehmtu bis-sit wedek f'dal każ li qed ngħidu wedek illi hu sajbelek freehold, ħajbelek bla ċens, alright? Ma jistax. Laqqas jistax, għand sab ċens jagħlaq, alright? U dak ma tistax tiftih unless jisib is-sidin oriġinali ta' dak iċ-ċens u jiftehmu b'kuntratt quddiem in-notar illi ħajfdu dak iċ-ċens. Dak huwa validu bil-liġi, dak li huwa legalment validu ma jistax bliedem itelfek il-kapparra jew inti bħala bajer tippretendi l-istess ammont ta' flus bħala kapparra jekk il-kontratt ma jistax isir għar-raġunijiet li hemm fil-liġi, per eżempju, jsib xi dejn kbir. Alright, darba kelli dik il-problema jien, darba xtrajt post kont għadda bil-Maltin dak iż-żmien u ħallas xi deposit u akkont u insibu li kien id-dejn u d-dejn kien ikbar mill-valur tal-post li jiena xtrajt. Allora kien kelli option illi iwaqqa' l-konvenju għaliex dak il-post ma jistax jiġi meħlus jekk min għandu jieħu ma jitħallas in full u jneħħi dak il-privileġġ li għandu favorih tal-ammont tad-dejn li għandu jieħu għax il-post ikun marbut. Jinbih, però li titħallas dak id-dejn. U niftakar kon ftaħt kawza l-qorti u l-imħallef ta' l-option. Option jo, nitlef id-deposit, għax tal-bridem kien ħarab, nitlef id-deposit, u għatta mill-screw-ups li kelli ta' ħajti li. Jo, inkella nħallas dak id-dejn li kien japponta valur sostanzjali iktar milli jien xtrajt il-post. Jiġifieri, dak kien hemm raġuni valida. Fil-każ ta' depositu akkont, jekk inti id-depositu bħalma jsiru l-maġġoranza tal-konvenji llum fil-fatt jien naħseb fis-snin kollha li jien nibda x-xogħol, jekk kelli minn tnejn sa tliet każijiet biss fejn kien hemm depositu kapparra. Sa tliet każijiet biss. Il-maġġoranza huma depositu akkont. Jiġifieri id-depositu huwa parti mill-prezz. Jekk qed bih post ta' 100,000 euro biex nagħmlu n-numri sempliċi, wara għax ma tantx għadhom jeżistu tal-100,000 euro qas għawdex.
U mitħallast 10,000 ġeneralment id-depositu ġeneralment miex bil-fors u 10% 10,000 ikun parti mill-prezz, jiġifieri fadallek bilanċ fil-fatt inkannotar jikteb il-bilanċ ta' 90,000 euro li jitħallsu mal-kuntratt. Alright? F'dak il-każ ma tistax twaqqa' konvenju, ma tistax twaqqa' konvenju jekk mhux il-raġunijiet validi bil-liġi jew inkella biftehim mal-partijiet, jiġifieri, jekk min qed ibieħħu qed jixtri. Jiftehmu li ħajwaqgħu l-konvenju. Kull ma jridu jagħmlu jmorru għand l-istess notar u jagħmlu kanċellament xorta, jridu jagħmlu kanċellament tal-konvenju, għax dak il-kanċellament in-notar ikun irid jibgħat il-kanċellament id-Dipartiment tat-Taxxi, alright, għax il-konvenju kollha jiġu rreġistrati mad-Dipartiment tat-Taxxi, alright, biex il-flus titħallsu parti mit-taxxa jiġu rilaxxati u jarġgħu jieħdu il-kompratur meta ħalsu mal-konvenju. Jew biftehim jew inkella raġuni valida bħal qed ngħidlek detaċċens, bħal permessi mhumiex tajbin, bħal insibu fir-riċerki illi parti xi problema fir-riċerki, tista' tkun miljun oġġett il-problema, jew fil-każ tal-bajer, il-bank ma taħx, kellu subject to bank loan u il-bajer ġab ittra mill-bank fej il-bank qed jgħid illi il-bajer ma jikkwalifikax għall-ammont tal-lown li għandu bżonn f'dan il-każ, alright, dak huwa raġuni valida. Jekk kellek is-subject to bank loan, alright, u l-bank ma ħarriċ il-sanction letter għax inti ma kwalifikajx, il-bank għandu jtik ittra tajpjata u ferbata mill-bank fejn inti ma kwalifikajx, ħalli jkun jista' jaqal konvenju u l-istess il-partiti li rġgħu jintaqgħu biex jikkanċella ruħu dak il-konvenju. Jekk mhuwiex valida l-liġi, ħadd ma jista' iwaqqa il-konvenju. Dawk huma biss il-liġijiet li tista' twaqqa' konvenju. Jew ovvja tħalluh jiskadi u ma ġedduhx. Issa. Tajdi faċli mela, kellet waqqa u da, nħallih jiskadi u automatikament u jrid jarġa' qed id-deposit lura u sabaħu dala. U jien ngħidlek mhuwiex faċli daqshekk. Għax il-partijiet għandhom dritt. Sal-aħħar ġurnata tal-iskadenza jsibu avukat u jiftħu karta uffiċjali, jibgħatu karta uffiċjali jekk dak li il-vendetur, jekk dak min qed ibih, ma jridx jersaq għall-kuntratt, il-kumpratur dak li qed jixtri għandu dritt jibgħat kull karta uffiċjali lill-vendetur awtomatikament il-liġi ittih estensjoni ta' 30 ġurnata, jiġifieri awtomatikament kif toħroġ il-karta uffiċjali, basta l-karta uffiċjali tagħmilha qabel ma jiskadi, ġeneralment tagħmluha ġurnata jew jumejn qabel, il-konvenju awtomatikament jiġġedded b'xahar, però f'dik ix-xahar minn bagħad il-karta uffiċjali irid jiftaħ il-kawża. U mbagħad ovvjament nam fatħet il-kawża, il-konvenju għadu miftuħ, il-partijiet ma jistawx u l-venditur ma jistax ibijaw hemm kawża miftuħa bil-fatt. Laqshekk jipprova, għax minn riċerki ħajndulaw li hemm kawża pendenti fuqu tal-post. Mela, f'dak il-każ tittinfetaħ kawża, ifhimni ma nistax nifhem
x'raġuni jista' jkun hemm illi bniedem għandu jwaqqa' konvenju illi ma tiex id-liġi id-dritt li jwaqqgħu, jiġifieri m'għandux raġuni valida fil-liġi. Alright? Jiġifieri dawk kull ma ħajidru darba jew darbtej il-qorti. Alright? Ħajsemgħu r-raġunijiet, alright? U ġeneralment l-avukati ma jagħtux pjaċirijiet il-full kawżi. Ma jgħidux pjaċir. Jiġifieri avukat tal-affarijiet tiegħu. Alright, meta ħajmu l-bniedem għal raġuni ta' xej, dritt waqa konvenju. Nasa ħajlu, għamel li trita bibdana, għandek li spejje saw, pra dir kawza għatit li fa. Jekk ma tidirx għal kawza, li mħallef għandu dritt joħodlok il-post u jagħmel kontratt f'ismek ma xerrej. Jew viċeversa. L-imħallef għandu dritt joħroġlok mandat jaqbadlek il-flus l-għandek, il-proprjetà l-għandek jagħmilek mandat u hekk tibqa' is-sostni ma tix tħallas, jaqbadlek l-affarijiet l-assi tiegħek, alright, u jtellaħħomlok b'subbasta birkant bil-qorti biex jitħallas il-venditur. Jiġifieri meta ngħidu konvenju rabta ċof għandha il-meaning tagħha. Da bħal ċof ġbitlu naħal ħażina u ġiet toqda li diffiċli biex tinħall. U l-istess huwa konvenju. Jiġifieri meta nagħmlu il-commitment tagħna jien kelli każi hekk, kelli każi fej da ħaseb illi jista' joħroġ minn konvenju għax għamel subject to bank loan għalissa jekk insib xi ħaġa ħjar. Whatever. Jien noħroġ minnu billi ngħidilhom il-bank ma tanix. Fil-fatt ma tinħadimx hekk l-affari. Inti obbligat illi fi żmien stipulat ġeneralment nagħmlu għotna xil-ġimgħa tittoħroġ sanction letter. Jekk inti dis sanction letter, jekk inti ma tafżax il-partijiet, il-venditur, ma tibelek, illi l-bank ma takx, billi ġib ittra mill-bank fermata fejn inti ma kwalifikajx għall-lown, automatikament is-subject to bank loan taqa' u tittixtrih bil-fors. Is joħroġ u ma joħroġ bank loan u għal-każ li kelli kien fej damar il-bank u għallu opportunità mill-litra fej jitkom intu statuni. U l-bank niftakar kien unsemmih l-APS għallu le ħabib tara dik litra ma noħroġi lekx da għallu għax inti tikkwalifika. Tikkwalifika għal dan loan. Ma ħareġilux għax il-bank mhuwiex xi entità taċ-ċajt u kellu jixtrih bil-fors. Kellu jixtrih bil-fors. Jiġifieri l-affarijiet nagħmluhom serji l-aħwa. Dan ma tgħidx u hija sa huwa ħalulu lis-sit jien. Issa nagħmlu konvenju subject to bank loan, all right? U kifett illi jekk ma nsib xi ħaġa ħjar, alright, nixtrih. Jekk insib, ngħidu l-bank ma tanix, nwaqqalu l-konvenju, sewwa, mela. Hekk nibqgħu. Kienu jsiru dan l-affarijiet, sa kemm imbagħad ħarġu daw il-regolamenti fejn number one sanction letter ma tibqax tistenna 6 xhur kollha jew 9 xhur kollha kemm tifteh. Tit-specifika kemm saddum tistenna sanction letter, alright, da żmieni qabel kon għamlu qatt minn ġimgħat. Da żminijiet qabba l-COVID u mhux COVID għamilni għatna xil-ġimgħa. U nisperaw in-naħa tal-miliet ġeneralment nagħmlu naqra iktar għaliex għax
dak ix-xahar dawk l-erba' ġimgħat tal-festi tal-aħħar u l-ewwel tas-sena, ġeneralment l-affarijiet jimxu iktar bil-mod, speċjalment min-naħa tal-bank, tinsiex il-bank m'għandux lilek biss il-klient, u tinsewx li s-sanction letters kollha jiġu qualified mill-head office, jiġifieri għalkemm branch, għalkemm bank għandu 50 branch, 30 branch, head office wieħed għandhom. Fir il-branches irridu jibgħatu il-request lil-head office, alright, regarding il-loan tiegħek. U minn hemm irid jikkwalifika vera lill-branches jagħmlu ċertu homework, u homework tajjeb, homework intis, jiġifieri u jtellgħu jibgħatu r-rapport tagħhom lill-head office u fuq dak li jgħid il-bank manager ġeneralment, alright, jimxi il-head office. Però l-aħħar deċiżjoni toħroġ mill-head office. Mela dik hija differenza, differenza kbira bejn depositu kapparra u depositu akkont. Jiena nissuġġerixxi lil kulħadd illi meta inti sa tixtri l-post, jekk inti sa tixtri post, make sure illi id-deposit ikun akkont parti mill-prezz. Għalkemm illum is-sidien u naqbel magħha sa ċertu punt qed ituk leeway fejn qed jistipulaw fil-konvenju li inti għandek dritt mingħajr raġuni legali twaqqa' il-konvenju però titlef id-deposit u akkont. U jiġu joħodhom is-sit u jiġu referuti converted flok depositu akkont jiġu danni, jiġifieri spejjeż ta' danni talli inti ma ħadtux kapriċjożament il-post inti tlift id-deposit. U s-sit qatt jistenna lilek tliet xhur, erba' xhur, whatever, ma ġejx għad-deposit, aw ma ġejx għall-kuntratt. U gwadanja da 10%, ġeralment 10%, alright, tal-prezz tal-li qatt jistenna. Jiġifieri għalija diga naqbel magħha, alright, naqbel magħha dejjem jekk legalment ma jkollux għalfejn jaqa' il-konvenju. Issa, ħammor għal mistoqsija l-oħra. D'interessanti, guys. Ser nagħmel konvenju fuq flett u s-sit batilna draft tal-konvenju. Qed ninnota li l-flett qed ibjaħ żewġ persuni. Wieħed qed ibel il-flett u l-ieħor qed ibeli il-komun. Din normali? Normali u mhux. Normali u mhux. Mela, ejwa tqajt magħha iktar minn darba li. Alright, iktar minn darba fej int ħadd tagħmel konvenju u jiġu tnejn min-nies biex jagħmlu konvenju. Wieħed qed ibgħilek il-proprjetà u l-ieħor qed ibgħilek l-aċċess għaliha. L-aċċess. Fi wieħed qed ibgħilek il-proprjetà fil-proprjetà tiegħek. Però ma sax tidħol fiha, m'għandekx minn fejn tidħol fiha. U l-ieħor qed ibgħilek il-passaġġ id-dritt tal-komun. Id-dritt tal-komun ġeneralment tkun fuq flettijiet, id-dritt jew kellha l-ewwel 10 piedi, l-ewwel 10 piedi ta' dar. Alright, ta' beżonett, pereżempju, l-ewwel 10 piedi. Alright? Ħalli inti dak huwa l-aċċess minn hemm titħol, issa jekk inti ma tixtri ma tistax qed tixtri l-post, però ma tistax titħol. Di tiġri. U dija normali fejn jidħol dal-każ partikolari għall-inqas s'issa. F'dan iż-żmien kollu dan kien dejjem il-każ li jiġri huwa dan. Mela. Is-sit xtara l-art u jrid jibniha. U llum nafu li biex tibni proprjetà llum mijiet tal-eluf jew miljuni għax illum kollox sar prezz differenti milli nafu qabel. Li jiġriju, per eżempju, inti s-sit
qed tibni u jien nbih il-konkos. U jien naf li ħanuħu konkos biżejjed illi jew imparta tulek pereżempju ma' flett. Mela. Inti qed tibni, jien qed imbelek il-konkos, tiġi għandi tgħidli imbelek flett u flus it-tieni konkos, jew ħadid, jew ġebel, jew bricks, whatever, tista' tkun miljun oġġett. Ġeneralment bricks u konkos. Ġeneralment fil-każijiet li tqajt magħhom jien. U dal-owner tal dal-owner tal bieħ il-konkos jgħidu għorret jiftehmu prezz u jagħmlu mhux konvenju, jagħmlu kuntratt tal-komun. Mela, is-sit li qed ibni l-blokkaw ibih jew dritt tal-komun, id-dritt tal-aċċess. Jew l-ewwel 10 piedi, pereżempju, l-ewwel 3 metri, 4 metri tal-mezzonett, jew ta' first house, whatever, all right. Lil da tal-komun, ibbiegħu b'kuntratt. Kuntratt jagħmlulu valur. Ma jagħmlu se ta' 4,000, 5,000 euro. All right, 5,000 euro. Da kollu għaliex. Ħalli da tal-konkos, da li qed jissupplixxi l-materjal, ma jeħelġ ħafna taxxa. All right, jeħel biss fuq il-5,000 euro. Fuq 5,000 euro għandek 250 euro taxxa bil-5%. All right. U l-komun jodik l-entratura l-owner ta' dak il-post partikolari l-owner b'kuntratt ikun ta' da' supplier li ġara huwa da. Is-sit li għandu il-blokka tiegħu li għandu dal-flet fuqu ma jistax ibiegħu dak il-post. Ma jistax ibiegħu. Għaliex? Għax hekk ibiegħu ma jistgħux jitlu fih għax l-aċċess il-komun jew l-ewwel 10 piedi dik diġà mibjuha. U hekk li qed jiġri is-supplier tal-konkos jew tal-bricks li qed ngħidu qed jiggarantixxi qed jieħu qisu għandu l-post is-saħħa tal-post mingħajr ma qatt jidħol fis-spejjeż ta' kuntratt biex dan at the end of the day irid jarġa' jbiegħu. Qed tifhem x'irid ngħid? Issa li jiġri hu dal-flett li qed tgħid inti kien wieħed minn daw il-flettijiet illi is-supplier għandu poter fuq. U dan dakinhar tal-konvenju sa jiġi sit minn bena il-blokka, all right, biex ibelek il-flett u ħajġi l-owner tal-komun jew tal-aċċess dakinhar tal-konvenju fejn it-tnejn flimkien jagħmlu l-flett normali tiegħek. Ħalli l-flus li ħatati joħodhom is-supplier ma joħodhomx is-sit għax diġà kien hemm ftehim bejniethom u dik kienet il-garanzija tas-supplier illi hu ħajitħallas. Qed tifhem x'irid ngħid? Forsi naqra komplikata din. Mela, waħedhom ma jistgħux jibgħu ma jiswew xejn alla volja flet bla aċċess ma jiswa assolutament xejn. Di bħalma jkollok għalqa flofs leliqi u m'għandekx triqt mismagħha dik fiha press mod. U mbagħad għandek għalqa għandek għaddej triq sqaq aċċess ta' xi ħaġa. Dik fiha prezz mod ieħor. Waħda mingħajr aċċess. Waħda biex tmur ġo fiha titinżel helikopter. Ma tistax tgħaddi minn fuq ħadd ieħor. Żgur ma tistax tgħaddi fuq ħadd ieħor. Dik hemm liġi li jekk tagħmel sentej tgħaddi minn fuq ħadd ieħor biex mur għal tiegħek. Dik il-passaġġ jiġi sqaq, jiġi passaġġ
U s-sit staħħa dik l-art ma jkunx jista' jaġi jieħdu lura. Żgur ma jħallikx tgħaddi. U dik il-valuri tagħhom huma totalment biċ-ċart, tomna, tomnejn, art, bla ċess. Alright, ma jiswew assolutament xej compared ma biċ-ċart li għandha ċess. Qed tifhem dik id-differenza. U l-istessu, mela dati belek flett minn ara ċess. U liħor supplier qed ibelek l-aċċess għalih. Da waħdu ma jiswa xejn u da waħdu ma jiswa xejn. It-tnej flimkien jiswew il-post kollu. U għal daqstant hija ħaġa normali toqgħod tibża xejn u d-nutar tiegħek jista' jispjegajielek di. Alright, meta jkollu ċans jispjegajielek. Għalfejn ħajidru wieħed li qed ibelek il-flett u liħor li qed ibelek issa jo id-dritt tal-komun jo l-aċċess għal jeħda. Da l-aċċess għal jeħ. U importanti u hekk tinnutaw kull darba li tixtru proprjetà li hemm fiha komun dal-komun jiġi dejjem speċifikat kemm fuq il-konvenju u kemm fuq il-kontratt. U llum il-ġurnata fejn jidħol komun mhux tal-li jiġi speċifikat, tal-li għandek il-burden, jiġifieri għandek il-peace li titħol bil-fors illum bil-liġi ġo Owners Association u titipparteċipa mod indiviż, alright, fl-ispejjeż ta' dak il-komun, fil-mantiniment, fiż-żamma ta' dak il-komun. Illum hija liġi dik, fil-każ ta' mezonet huwa differenti. Għalhekk mezonet jixtrilek l-ewwel 10 piedi minnu l-post, għal dak huwa l-aċċess, l-unika aċċess li hemm għal dak il-post. U għal daqstant daw ħajġu, it-tnej li huma, isiru riċerki. Riċerki għandek nara iktar expenses, alright, għax riċerki flok ma jridu jisiru fuq bnidem wieħed, jew fuq kumpanija waħda, irrid jisiru fuq tnej għaliex. Għax ti ċorta tagħmel riċerki fuq il-komun alla volja 5,000 euro kienet iddikjarata, għax dak kellu dritt. Dik il-komun ibbiħħal il-ħadd ieħor. Għax dik hija proprjetà tiegħu. Issa proprjetà indiviża jo proprjetà diviża, differenza li qed ngħid huwa, jo proprjetà qed tara minn hawn saw tiegħek. Jo proprjetà minn tix qed tara għax hija parti minn xi ħaġa ħafna ikbar, dik xorta hija proprjetà u xorta fiha valur u xorta tittamel il-proċeduri kollha daqs li kieku qed bih lokanda, daqs li kieku qed bih whatever. Iridu jsiru riċerki, iridu jsiru kollox. U għal daqstant iva jista' jkun ħabib tagħna f'dal-każ li għandek naqra spejjeż naqra iktar. Nisperaw ispera biss illi l-kuntratt kien sar. Il-kuntratt kien sar. Mhux ilu milux ħafna. U ġeneralment ma jkunx għax illum proġett anka proġett kbir illum. F'sena. F'sena taw tintik ħafna. Jinbena u jimbieħ u jiffinix jaruħu. Issa, vera li għaw developers gbar illi f'sena jdawlu tlieta erba jkollhom 20 kuntratt, ma dak huwa parti mill-burden. Issa, però ġeneralment ukoll jekk jinħadem jekk da is-supplier kellu r-riċerki diġa updated, forsi updated sa' siċċurilu. Alright, ma ċertu notar, forsi dan jista' jgħinek jgħidlek minn kien, alright, u forsi jistgħu r-riċerki, però dejjem biftehim biex in-notar tiegħek ma jordax ir-riċerki kollha ta' dik il-kumpanija, ġeneralment kun kumpanija li. Alright, għaliex r-riċerki ta' kumpanija li tagħmel ħafna transactions fil-bini tista' tammontalek għal eluf kbar ta' euro
Aluf barra jina naf xaħat illi jina tixtri post ta' 130.000 euro u kellu fuq 30.000 euro riċerki. Firri, il-riċerki jafu jitellaw eluf gbar ta' euro biex nuqodu attenti. Jiena bħala aġent tal-proprjetà u hekk nagħlamilniex tiegħi ġeneralment meta nkun qed niddilja ma' developer insaqsih il-riċerki tiegħu da ġeneralment ikollu n-notar, in-notar tiegħu, din notar ta' developer jħob juża in-notar speċifikament tiegħu jew wieħed jew tnejn jew tliet notara differenti. Però dejjem daw it-tliet notara. Alright? Allura ġeneralment daw it-tliet notara jkollhom ir-riċerki updated. Mhux sa ngħidlek, mhux sa ngħidlek intik parir li tuża waħda minn notara tagħhom milli jużaw is-soltu għax ikollhom ir-riċerki lesti. Mhux sa ngħidlek għax il-liġi ttik id-dritt inti bħala kompratur biex tagħżel in-notar tal-fiduċja tiegħek. Għandek dritt li ħatħallas int speċjalment. La ħatħallas int għandek dritt. Però saqsu naqra jontik parir qabel ma tikkommetti ruħek saqsi s-sit għand min huma r-riċerki u qabel ma tiffirma l-konvenju ara l-innutar tiegħek għandux aċċess għal daw ir-riċerki ħalli bej wieħed u ieħor. Alright, l-ispejjeż tar-riċerki jkunu kemm jista' jkun normali daqstik kieku qed ibelek bniedem homeowner li kien jgħix ġodaru għal dal-aħħar 20-25 sena. Importanti, ħalli r-riċerki jitelgħu għal ftit mijiet biss u mhux ħafna eluf. Iwa importanti ara. Importanti ngħid u diħan ibqa' ngħidha jien. Illi aġent inkom taraw hawn ħafna sampoġġija di. Hawn ħafna nies jgħidu hux aġent, joħodlok il-commission, joħodlok l-ewwel net aġent, ħabib tagħna. Qed jiffiltralek il-proprjetà. Number two l-aġent. Vera tieħu l-commission, però xorta qed jiffrankalek ħafna iktar flus milli kieku għamilt id-deal int. Għax int m'intix kwalifikat. M'intix kwalifikat u ma tafx minn fejn għandek tgħaddi biex tifranka l-flus. Aġent jaf jagħmilhom dawn l-affarijiet. Aħna nafu nagħmluhom dawn l-affarijiet. Nisbħali bl-esperjenza tiegħi naf minn fejn għandi ngħaddi. U għalhekk jien persona ma noħroġ imbieħ imma ngħin in-nies tagħna kollha. Kemm ta' Malta u kemm ta' Għawdex, alright, biex il-klijenti tagħhom jieħdu l-irħas u l-aqwa servizz. Għax aħna nafu minn fejn għadu biex ninfrankawlek ħafna ħafna flus. Naf xi ngħid għaddejt minnhom u naf nies kważi jiġġieldu man-notar għax il-kont tar riċerki, alright, fil-fatt hawn ħafna notara llum il-ġurnata, meta jaraw li r-riċerki ħajjiswew ikunu jafu. Għax ifhimni, hekk imur John Smith mod u hekk imur xi kumpanija li tiddilja fil-proprjetà, daw ħajassumu differenza, alright, fil-kontijiet tar-riċerki, u hawn ħafna notara u jinnaqbel magħhom illi qabel ma jordaw ir-riċerki jitolbu deposit. Sinjura, dal-kontrat ħajiswik at the end of the day mill-calculator, alright, jaħdem ilek, dal-kontrat ħajiswik 4,000 euro, plus il-riċerki. Ħana jidlek sanamlu għaxina li t-noħroċ il-flus biex inġib il-riċerki. Tini 3,000 issa, ħalli jina nġib il-riċerki, u mbagħad meta naqsu għal-kontratt, ngħidlek kemm sew ir-riċerki, naqsuhom minn hemm u tieni d-differenza. Hawn ħafna
notaret jagħmluha u jiena mallumhomx. U di ma jdulekx minn l-ewwel ma' konvenjita. Ftit xahar, ftit ġimgħat qabel ma jara wasaltu għal kuntratt, jaf in-notar jew notara jitolbok depositu tal-flus tiegħu parti mill-flus dovuti lejn notar biex hu jkun jista' jġib ir-riċerki. Fi din qed issir normali u ma naridu nagħtu tort il-ħadd għax tinsiex in-notar m'għandux lilek biss klijent ma jrid joħroġ il-flus tal-riċerki ta' dak, tal-ieħor, tal-oħra, ta' dik, tal-oħra ma notar xi Banko di Roma. Xi Banko di Roma. Importanti. Jekk tiġu f'dis-sitwazzjoni toħduwiex kontra in-notara, in-notara qed jagħmlu xogħolhom. Pa ngħidu bħalma qed jgħid li Godwin issa. Ir-riċerki huma importanti aktar mill-post. Għax hemm il-valurijat jiena naf għamilna kontratti jo kenna konvieni wasal biex tagħmlu kontratti u n-notar in-notar speċifiku jkun tal-affari tiegħu jidħol sab żbali sab firma nieqsa minn 16-il firma da ta' tliet kontratti qabel u kien hemm bank loan laqqas il-bank manduna notar induna. U wara ma taħsibx għax għal uħajnejhom, anka l-bank, għax waħda mill-affarijiet. Forsi żattat jiena ta' xina nipprova. At the end of the day, aħna nitħallsu bla jsir il-kuntratt. Jifieri, we have to make sure il-kuntratt isi. Waħda mill-battibek li kelli man-notar huwa sorry ta' notar. Da hemm bank loan fuqu ta'. Jiġifieri inti qed tgħid taqwa mill-bank, il-banek m'għamlux xogħolhom tajjeb. Notar taf x'i jgħidlek, ħabib tagħna. Huwa żballu man li bliedem taqbiż dudar tgħidu firma waħda minn 20 firma. U forsi kien l-iktar wieħed firma mhux importanti, però firma hija importanti. U ġilni domna xhur biex nittrejsjaw, għax tista' tkun ċiġ ġenerazzjonijiet qabel. Għax jista' jkun dak il-bliedem li kellu jiffirma 15-il sena ilu miet u dik il-firma saret tiswa sa erba' ferem għal dak kellu erba' titfal u rridu erba' ferem biex tiswa daqs il-firma tiegħu. Ġifieri dawn l-affarijiet irridu nitlu fihom fid-dettall li d-notar qed jagħmel xogħol estensiv. Xogħol estensiv għal ma taħsibx li xogħol in-notar huwa faċli la huwa ta. Huwa faċli u jinnammirhom in-notar għax jiena rajt riċerki għandi fajla hawnhekk daqshekk oħxon ta' riċerki, all right, tal-familja tiegħi. Anke biex taqrom biex hemm ħafna miktubin bl-idej. Anke biex taqrom problema, hekk se wara tittifhimhom u tittoħroġ mela dak kien ħaddejn fuq, u mbagħad irid nfittxu hekk dak id-dejn ġiex kanċellat. U mbagħad dak għamel privileġġ fuq u tittara dak il-privileġġ tittibqa u dak iż-żewweġ u dak inqasmu drittijiet inqasmu fuq dejn u dejjem jittifollow jew. It's not easy. U nammira n-notara kollhom u jien speċifikament għandi lista ta' ftit notara u dejjem nirrekomanda lilhom għaliex sallum għax ma nafx għadha niċċievi telefonata sallum qatt ma kenni problemi mhux għax jalqu għajnejhom jiena nibqa' ngħid u t-tifel tiegħi. T-tifel tiegħi xtara post freehold u blebda dejn, all right, bla ebda dejn. U n-notara, mara, bat notara issa, pramussajd il-kommin, sabet li kien hemm dejn
fuq għall-art. Alright. Qalet li s-sit. Is-sit kien naqra. Jisuħa għalih ħadha personali di kważi kważi ġiet konfront. Alright, sabet id-dejn. Vera li d-dejn kien imħallas. Però is-sit ta' dik l-art ma għamilx kanċellament u kellu jmur, kellu jmur iġib dak il-persuna li kellha il-privileġġ fuqha u jiffermaw kuntratt ta' neħħija ta' dejn, neħħija ta' peace, neħħija ta' privileġġ biex sar il-kuntratt. Daw mhux affarijiet normali. Kif ejwa Godwin għandek raġun. Hemm kontratti antiki miktubin bit-Taljan u anka bil-Latin. Jiġifieri u bl-idej. Mhux faċli, mhux faċli, importanti illi n-nutara li ħadd użaw, n-nutar li ħadd uża ikun nutar li jidħol. Li jidħol. Fid-dettall notar li tnajt. Il-maġġoranza ta' notara speċjalment ukoll daw in-notara l-ġodda li qed jilħu iva qed iħallu toma tajba miegħi. Ha ngħidu hekk. Qed iħallu toma tajba miegħi. Jiena naf bħalma taf l-ewwa xogħli nagħmilha magħhom dan nies on a daily basis. On a daily basis, da' notar mod, da' notara, da' notar jo, da' wet anzjana, da' wahda zaħira, da' wahed gbi. Namra on a daily basis, vera marru kolla l-istess università, pero ma' jfissirx. Dan għaw ħafna state agents u forra, forsi kolla tal-mum l-istess ktib, pero pa' tobba di, għarajt, mux kolħat jitħol fil-dettal ta' sija. Make sure illi innotar li ħatħallas. Ammonti sostanzjali, alright, għax il-notara, ta' xogħolhom irridu jitħallsu. Alright, jaraw li l-affarijiet tagħkom ikunu secure. Għax at the end of the day. Nafu ħanħawadkom biha. Ħanħawadkom biha din. In-notar mhux responsabbli. U hemm klawsola fil-konvenju u klawsola fil-kuntratt. Il-bejjieħ huwa dejjem responsible għat-titlu. Il-bejjieħ huwa dejjem responsabbli tat-titlu. Jiġifieri hekk qed jgħid li huwa l-post huwa tiegħu għalkemm in-notar iċċekkja xorta il-bejjieħ jibqa' responsabbli. U għal daqstant kellna każ fej wieħed fittex il-bejjieħ u dal-bejjieħ kien fuq l-istess kellu jfittex il-bejjieħ li benta kienx tara minn għandu, il-bejjieħ huwa dejjem responsabbli u hekk taqra sew qiegħda fil-konvenju u qiegħda fil-kuntratt. In-notar mhuwiex responsabbli jekk ma tħallas ekstra. Jekk tħallas ekstra tar-riċerki, alright, għandhom sistema, alright, fej huma mbagħad jagħmlu li hemm bżonn iktar, jittu iktar fi spejjeż u jerfgħu r-responsabilità tar-riċerki. Jerfgħu r-responsabilità. Jiġifieri noqogħdu attenti kif ninterpretaw l-affarijiet. Il-bejjieħ huwa dejjem responsabbli u mhux in-notar. Wasalna biex nagħlqu l-aħwa. Mela, l-awlet grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla u nirringrazzjal dawk li ħajrawni mhux live imma wara. Infakkar illi kopji ta' dawn il-vlogs issibuhom kemm fuq il-YouTube channel ta' Daforte Real Estate u kemm fuq il-YouTube channel tiegħi personali. Jien personali Mario Fenek għandi YouTube channel.
infakkar ukoll fis-sistema dejjem inżomm notament illi għandna sistema ta' Max Forte li hija suċċess hija sistema fejn il-pubbliku ġenerali Malti u Awċi jista' jagħmel euro extra billi informana bi proprjetà li tkun għall-beħ, għall-kiri jew għat-twellija. Kull ma tittamel tidħol www.maxforte.online www.maxforte.online. Hemmhekk għandkom l-ispjegazzjoni kollha u tibqgħu is-sabiħ tagħha li tibqgħu anonimi. Jiġifieri ma nkunux m'għandniex bżonn telefon la ismek xej. Kunna għandna bżonn email address. Infakkar ukoll illi min jixtieq għandu xi mistoqsija, query, whatever, sitwazzjoni. Alright, ibatuli, tistgħu tibatuli jew email fuq vlog@daforte.com, vlog@daforte.com. Tista' tibatuli fuq Messenger, fuq Facebook. Alright. Tista' tibatuli wkoll fuq il WhatsApp tiegħi personali. WhatsApp tiegħi personali huwa 794-455-56. Faċli, faċli, ma tistax tinsiedha. 794-455-56. 456 wara xulxin. 794-455-56. Jiena wiedkom il-mistoqsijiet u l-queries kollha dimment li jagħmlu sens. Alright? How? Wġibkom live, alright? Fuq dan il-programm, u ovvjament, però ma nistax iwġġu kulħadd f'daq. Ma jistax ikun, naħseb diġà għal-vlog li jmiss diġà għandna il-mistoqsijiet lesti. Stay safe. Nixtieq nistidinkom għal episodju ieħor tad-Daforte Vlog għal bħallum ġimgħa jekk Alla jrid nhar l-erba' li ġej fis-seba' u nofs ta' flaxija live fuq Facebook. Grazzi tal-li partiċipajtu, grazzi tas-support, narakom ġimgħa oħra. Grazzi.